فوق من 80% تالمبيغات الكل اللي هو في البايس جفري ما تقد نتكلمو بالا كاميرا قد نتكلمو النوم تالبزنسز الكبار المادي وانكزار في مكان مع الاكتر فرشة ويسا تا اندوسري ست الماجنة من المانيفاتورة السيرفيتسي الامبورتاتيوني الريتيل التوريزمو داونو ما كل الارياز في كل الاريا تالبزنس الماجنة بلي هو ريبرزنتات من الكاميرا تالكوميرج Ġri bħalissa għandna sfida kbira fil-pajjiż bil-pandemija. Ix-xogħol hawnhekk ovvjament żdied għax nistgħu nieħdu naqra update. Mela. Meta rajtek l-aħħar darba. Mela, le, mela, naħseb sar iktar interessanti forsi għax sar iktar fukat. Irnexxinna niġbdu l-attenzjoni u l-enerġija tal-membri, il-maġġor parti tal-membri tal-Kamra tal-Kummerċ biex meta niffurmaw ħsieb jew niffurmaw opinjoni fuq xi ħaġa tkun waħda verament irċerkata, verament unita, verament wiesa u l-ora vera rilevanti għall-konsiderazzjoni kemm tal-pajjiż, tal-pubbliku u anke tal-gvern u kull min għandu influenza fuq kif dan il-pajjiż jista' jimxi il quddiem. Aħna strutturati ħafna, għandna ovvjament dawn it-talenti kollha, kollha membri ta' din il-Kamra naħseb huwa l-ikbar don u l-ikbar valur li għandu din il-Kamra. Naħdmu il-bot mill-politika fi sens politika partiġana, mhux għax m'aħniex politiċi, ninfluwenzaw il-politika tal-pajjiż u l-ekonomija tal-pajjiż. Ninfluwenzaw anki il-focus fuq il-kwalità tal-ħajja mhux biss tal-employers imma aktar u iktar tal-impjegati. Nitkellmu ħafna fuq it-tibdil fil-klima u fuq kemm is-sostenibilità hija parti integrali minn dak kollu li jista' jagħmel ekonomija b'saħħitha. Mela allura il-mod kif aħna strutturati bil-varji tematiċi najdulhom jisom ministeri jekk trid fil-gvern imma aħna ma nużawx dik il-kelma, nużaw tematiku għax nużaw tim suġġett li huwa priorità għall-membri u għall-pajjiż, impoġġu flimkien l-aqwa talenti li għandna fil-Kamra u ġieli anke barra mill-Kamra, speċi meta jkunu akademiċi, nġibuhom ukoll biex jgħinuna, u niffurmaw opinjonijiet u għadu nistrateġifikaw pożizzjonijiet biex nistgħu ngħinu fit-titjib ta' kull parti minn dawn il-prioritajiet li l-pajjiż għandu. Per eżempju, biex nżurek wieħed għax kien wieħed b'saħħtu ħafna naħseb, meta s-sena l-oħra il-pajjiż kien għaddej minn perjodu ta' question marks fuq il-governanza tal-pajjiż li l-aħħar ta' s-sena l-oħra nafu li għaddejna minn perjodu ta' xi antipatku. Aħna ma għadniex ara puntajna subajna u għadna problemi problema u problema. Għadna letas ejjew npoġġu il-ħsibijiet l-aħjar ħsibijiet kollha flimkien u nagħmlu suġġerimenti li huma tanġibbli, li huma pożittivi, li huma intenzjonati biex nimpruvjaw fuq il-problema fuq il-suġġett li aħna jkollna. Taħseb li mhixi naqra għall-governanza li tkun xierqa għal. Mhixi naqra. Iva, ivi mhixi żgur. Naħseb aħna pereżempju għamilna 64 rakkomandazzjoni lill-gvern. L-ewwel waħda fi żmien meta kon qegħdin nistennew minn ħajkun il-Prim-Ministru ġdid, għadna li dan il-kabinet il-ġdid għandu bżonn ikollu ministru responsabbli għall-governanza. U sure enough, literalment ġurnati jew tnejn wara il-Prim-Ministru li għandna llum inħatar appunta ministru responsabbli għall-governanza. 1 out of 64. Ovvjament l-oħrajn kollha qegħdin niffollowjawhom, qed naraw ħafna deċiżjonijiet tajbin li qegħdin jittieħdu, oħrajn li qatt jonqosom jittieħdu u oħrajn forsi stajna ħadnihom u qegħdin nistennew biex fil-fatt insibu l-mument propizju biex il-gvern daw jieħodhom. Aħna għassa kontinwament biex din il-traġitt lejn governanza b'saħħitha ħafna isir, mhux biss fuq il-livell tal-gvern imma anke fuq il-livell tal-regolaturi u fuq il-livell tal-nies li jaħdmu fil-business, kemm jekk inti listed company, ġifieri kumpanija kbira pubblika, jew inkella kumpanija li jisservi li tissapporti dawn il-kumpaniji. U għamilna ħafna rakkomandazzjonijiet ta' x'għandu bżonn isir f'kull area tista' tgħid. Aħna stess bħala Kamra tal-Kummerċ qed ngħidu azzjonijiet biex nissensitizzaw il-dinja tal-kummerċ, ninformaw id-dinja tal-kummerċ u nissuġġerixxu wkoll kull business Malti xi struttura, xi infrastruttura għandu jkollu biex jissapporti din il-viżjoni ta' good governance fejn għandek ir-rule of law unaħa tal-gvern u għandek il-governanza tajba fejn l-audits u dak kollu li huwa ġenwin, dak kollu li huwa onest, dak kollu li huwa konsidrat bħala irġulija, l-kelma tajba.
tiġi il-mħadma mod li jattanġibli l-tinħas u taħti rizultat mux bis fuq il-reputazzjoni tal-pajis li huwa importanti ħafna, imma jagħti rizultat propju fil-suċċess lill-dinja tal-ekonomija, dinja tal-kummerċ tista' tagħti lil anfisha u lejn il-pajis. Huwa parti integrali. Hemm ħafna negozji bħalissa li qed jħossu l-effetti tal-pandemija. Tista' tkellimna ftit dwar il-budget u l-ħsibijiet tiegħek. Okej, grazzi tal mistoqsija importanti ħafna. Ovvjament għaddejna mill-perjodu ta' xokk, kulħadd kellu l-ewwel esperjenza tal-pandemija u nafu x'għamilna, provajna nikkonservaw ir-relazzjoni bejn l-employer u l-employee. Issa ovvjament għamilna u suġġerejna ħdimna ħafna mal-gvern biex ikollna mhux biss l-ewwel u t-tieni u anke t-tielet budget biex proprju dan isir, imissa ħdimna ħafna biex naraw x'għandu bżonn ikunu l-passi l-qudiem. Aħna minna viżjoni ekonomika għall-pajjiż li tħares il-qudiem għal ħafna snin, aħna konna kuntenti wkoll naraw kemm il-kabinet li ġi propju hawnhekk fil-Kamra tal-Kummerċ u l-Partit Nazzjonalista li ġi propju f'din il-Kamra li qegħdin fiha hawnhekk illum u l-ġiex partijiet jaqblu mal-viżjoni li aħna ħdimna fuqha bil-fuq minn 150 ruħ 150 membru tal-Kamra tal-Kummerċ jikkontribwixxu lejn din il-viżjoni. Dil-viżjoni mbagħad ħdimniha biex propju nistra jesxu minna dawk li għandu bżon nikunu il-miżuri li għandu bżon jittieħdu f'dan il-budget li tinsejħulu budget formattiv. Il-budgets li kienna f'din is-sena mini budgets kienu budgets ta' konservazzjoni, ta' x'tagħmel meta inti qed tixxokillek innifsek biex ma tiġġarrabx. Issa għaddejna sitt xhur minn dik l-esperjenza, tallimna ħafna. Nisper li dak it-talim nżommuh at the front side aw fuq id-dimnet ta' moħna, però rridu nħarsu sal-qudiem, nħarsu l-qudiem mhux sena-sena, nħarsu l-qudiem għal-ħames snin għal 30 sena jekk hemm bżonn u hekk qegħdin nagħmlu. U dra qegħdin nissuġġerixxu l-gvern jittieħdu miżuri li ma jeqgħux dawk it-tip ta' miżuri biss li huma tal-livell ta' konservazzjoni li rajna f'Marzu, Aprilu, Ġunju, imma jkunu apparti dawk li nibqgħu nżommu l-close-knit environment bejn il-ħaddiem u l-impjegat bejn l-employer u l-impjegat inħarsu kollu qudiem għal dak li verament jitrasformana f'pajjiż aħjar. Wara l-investiment li aħna minna biex nikkonservaw relazzjoni bejn l-impjegat u l-employer through il-wage subsidy schemes u li ninvestu fil-vouchers li għamilna ndol, issa ovvjament importanti li ninvestu fil-riġenerazzjoni tal-businesses moving forward. Importanti din nagħmluha għax jekk ma nagħmlux hekk bl-Ingliż ngħidu we risk spending ourselves out of trouble because this is trouble and we really need to get out of the trouble caused by COVID. Imma jekk ma nħidux l-azzjoni ta' tiġdid anke bil-miżuri li se jittieħdu fil-budget li jmiss, ir-riskju huwa li nkunu tlifna opportunità li ma tiġix tiġi lura daqshekk malajr. U dik nagħmluha biss billi konna budget li huwa direzzjonali, li huwa focused, li verament li xusta AI, li xusta ta' trasformazzjoni in digitalization, li naraw li trasformazzjoni lejn l-ambjent l-ekonomija ħadra, li naraw per eżempju l-bini, l-industrija tal-bini li tbagħti minn reputazzjoni kemm xejn baxxa u kwalità wkoll kemm xejn baxxa, intuha spinta ta' investiment taħsib mhux biss ta' flus imma anke taħsib tal-mod kif din l-industrija tista' tiġġedded. Naraw illi l-opportunitajiet li jeżistu fil-pajjiż bis-saħħa ta' COVID jekk nistgħu nużaw dan it-term, inżewġu żewġ ċirkostanzi flimkien. Pereżempju, naraw illi fuqgħat l-industrija mhix lej direzzjoni ta' artificial intelligence nirrealizzaw li għandna bżonn riżorsi li huma kreattivi li huma li jużaw il-talenti ta' innovazzjoni, ta' kreattività, tal-mod kif allura dawn żewġ opportunitajiet għandna żewġ problemi f'żewġ għerjes tal-industrija tagħna tal-ekonomija tagħna ta' minn inżewġuhom flimkien. The Malta Chamber, the voice of business.